Il-kumpanija tal-farmaceutika Aurobindo se tinvesti 3 miljun euro biex tibda tagħmel testijiet fuq mediċini minn pajjiżi oħra qabel ma dawn joħorġu għal pazjenti fis-suq Ewropew. Dan il-proċess jissejjaħ batch releasing u huwa t-tielet investiment maġġuri ta' Aurobindo f'Malta. Dan il-proċess diġà jisseħħ f'pajjiżna, iżda Aurobindo se tkun l-ewwel kumpanija li se tiffoka dan l-investiment fuq mediċini ġeneriċi tal-onkoloġija, jiġifieri tal-kura tal-kanċer. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li Aurobindo hija waħda mill-aqwa eżempji ta' relazzjoni eċċellenti bejn il-Gvern u l-Industrija. Dan fil-waqt li nnota li l-ħaddiema tal-kumpanija li grazzi għal dan l-investiment issa se jiżdiedu b'20 oħra qed isibu ambjent dinamiku fejn jaħdmu. Nemmel illum il-ġurnata tattira lil ħaddiem mhux biss mill-package li tkun qed tagħtih jew tagħtiha, imma mill-flessibilità, kwistjoni ta' ħinijiet, kwistjoni dwar kif inti tkun tista' tagħmel il-famużi family friendly measures illi naħseb il-mindset li qed jinqaleb u din hija kumpanija li qalbet dal-mindset totalment hija li affarijiet bħal family friendly measures ma taraħħomx bħala peace imma mod ta' kif inti tattira l-aqwa riżorsi tal-aqwa kwalità. Jonathan Farrugia, spiżjar u kap tal-kwalità fih dan il-kumpanija, spjega x'tip ta' testijiet se jsiru bis-saħħa tal-investiment. Issa dawn il-mediċini ħejġu testjati fil-laboratorju ġdid tagħna. Apparti minn hekk hemm sistema rigoruża ta' kwalità fejn għandu x'jaqsam il-release tal-mediċini fuq is-suq kemm għal pazjenti Maltin kif ukoll għal pazjenti għall-Ewropa x'aħna kumpanija tesporta lejn l-Ewropa kollha. Il-kumpanija qed tfakkar l-10 snin tagħha f'Malta fejn minn kumpanija żgħira li tħaddem biss 3 persuni pajjiżna trasforma f'waħda mill-aqwa kumpaniji fid-dinja u llum tħaddem mal-150 ruħ. Hija meqjusa wkoll fost l-akbar laboratorji fl-Ewropa li tipproduċi mal-10,000 lott ta' mediċini ġeneriċi fis-sena. Dan mhuwiex biss preġju għall-kumpanija u għal pajjiżna, iżda jfisser ukoll prezzijiet aktar kompetittivi għall-konsumaturi. At the end of the day, tfisser prezzijiet irħas ta' mediċini u availability ta' daw il-mediċini għal pazjenti li kollhom bżonn dat tip ta' mediċini. Il-Ministru Chris Cardona kif ukoll rappreżentanti minn Malta Enterprise ukoll kienu preżenti għat ħabbira tal-aħħar investiment li se ġġib din il-kumpanija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.